Ix-xahar ta' April huwa ddedikat għall-għarfien dwar il-kundizzjoni tal-awtiżmu. Il-Fondazzjoni Inspire toffri bosta servizzi u faċilitajiet lil nies li għandhom din il-kundizzjoni. Net News taqsa lil Doreen Merċieqa, konsulenta dwar l-awtiżmu mal-Fondazzjoni, dwar kif taraf il-kundizzjoni f'persuna. L-awtiżmu huwa disabilità, ngħidulu developmental, għaliex l-indikazzjonijiet tinduna bihom waqt li t-tifel jew tifla tibda tiżviluppa. Pereżempju, ma nistennewx tarbija ta' twelid titkellem, allura jew tikkomunika kif nafu l-komunikazzjoni għandna, allura waqt iż-żmien tal-iżvilupp nindunaw li hemm nuqqas tal-komunikazzjoni jew diffikultà fil-komunikazzjoni u mhux komunikazzjoni verbali biss, il-komunikazzjoni anki non-verbal ngħidula li kemm jifhmu l-espressjoni tal-wiċċ jew il-gestures tal-idejn. Apparti l-għajnuna lil ħaddiema fuq il-post tax-xogħol, it-tfal teta' żgħira jistgħu jattendu għal programm Step Early Intervention għand l-istess fondazzjoni f'Bulebel u toffri support lit-tfal fl-iskejjel b'nies imħarġa lill-għalliema u lill-essays. Għalkemm illum żdied l-għarfien dwar il-kundizzjoni, dawn in-nies jispiċċaw esklużi fis-soċjetà minħabba problemi fil-komunikazzjoni u fl-imġiba tagħhom mal-oħrajn. Peress li kawżat hekk jippreferu li joqogħdu waħedhom, wieħed jista' jgħin billi ma jiġġudikhomx. Għax ħafna drabi nisma' l-ġenituri jiġu jirrakkontaw stejjer li jkunu pereżempju l-bandli u forsi it-tifel tagħhom jew t-tifla tagħhom jibdew juru ċertu diffikultajiet tal-imġiba, forsi jkollhom temper tantrum li jinstabtu mal-art u ħafna drabi n-nies malaj jiġġudikaw u jgħidulhom ikkorreġih dak it-tifel kelmu naqra għalfejn tħallih jagħmel li jrid, mentri fil-fatt ma jkunx il-każ. Ikun li forsi dan it-tifel qed ikollu sensory overload, forsi hemm ħafna ħsejjes, forsi hemm ħafna dawl, forsi hemm merwejja u dawn l-affarijiet jaffettwaw ukoll. Dan l-għarfien wasal saħansitra fl-ajruport internazzjonali kif il-ħaddiema kollha sqejġu mħarġa mill-Inspire dwar kif għandhom jgħinu lil dawn in-nies. Biex tfakkar dan ix-xahar ta' għarfien dwar l-awtiżmu, l-Assoċjazzjoni tal-Ġenituri ta' Tfal bl-Awtiżmu settella ġurnata ta' attivitajiet nhar il-Ħadd 28 ta' April u l-Inspire se toffri informazzjoni dwar il-kundizzjoni u anke s-servizzi li joffru.